Għalkemm saru l-appelli biex bħala pajjiż naħdmu it-tfit, il-Gvern naqas milli jistieden l-Oppożizzjoni għall-konferenza dwar it-tibdil fil-klima, mhux talli hekk talli għal domandi ta' Net News dwar dan, il-Ministru Aaron Farrugia qal inna l-istieden lill-Oppożizzjoni. Però xtaqt nistaqsik ukoll allura Prim-Ministru fil-waqt li permettili wkoll nfakkar li llum il-Gvern se jkun qed jorganizza konferenza nazzjonali fuq suġġett daqshekk importanti imma l-Oppożizzjoni ma ġietx mistiedna biex tipparteċipa u tikkontribwixxi wkoll fuq konferenza daqshekk importanti li rridu nikkontribwixxu Prim-Ministru naħseb huwa suġġett li l-inmi l-politika. Nqastu milli tistiednu lil kellim tal-Oppożizzjoni tibdil fil-klima. Għaliex? L-lum għaw fuq 3 metru hawnhekk li naċċertak li l-Oppożizzjoni kienet mistiedna jattendu bħalma għaw NGOs, bħalma għaw l-industrija. Veri kienet mistiedna l-Oppożizzjoni? Jilli kot mistieden. Ok? Bil-kellim tal-Oppożizzjoni jikkonferma ma' Net News li l-Partit Nazzjonalista ma ġiex mistieden għal din il-konferenza. Intant, meta saqsejna lill-Ministru fuq il-fatt li l-Gvern Laburista naqas milli wettaq politika serja dwar it-tibdil fil-klima u stess biċċa jammetti li l-ħidma bdiet is-sena li għaddiet. Pajjiżna fi 2020 qabad titriq biex ikollu pjan ċar. Li jfisser li l-Gvern Laburista ħela 7 snin sħaħ sakemm beda jipprova jagħmel xi ħaġa fuq din il-kwistjoni tant importanti li tolqot lill-ġenerazzjoni preżenti u kif ukoll dawk futuri. James Aronellul, Net News.